aħna rajt isma' dan. Taf illi jiena kont kab. Mela, kont kab. Fimni. Issa kabbana jent. Għaliex? Għax qed neħxienu għaġġuż, qed neħxienu. Qed tarawna neħxienu? Le, ejja. Mela, bħala parti mill-Festival tal-Kodba 2020 tajjeb aħna qegħdin niltaqgħu ma' tfal differenti u mmorru f'lokalitajiet differenti għaliex dis-sena il-festival ma jistax isir dan il-Mediterran bħal ma jsir is-soltu ma ħajsir kollu online u intom tridu titħlu online tajjeb u tkunu tistgħu taraw dal-attivitajiet kollha li qegħdin nagħmlu. Issa il-ktieb illi jmissna llum hawnhekk għandna fuq barra orjulhom. Huwa il-ktieb illi jismu Amina ta' Antoinette Borġ. Issa. Issa, dan huwa vera ktieb faqasan, għax lejn l-aħħar tiegħu hemm ħafna interessanti, imma lejn l-aħħar tiegħu hemm dik li jgħidura treasure hunt, kaċċa għat-teżor. Tħobbuhom intom? Iva! Dawk scouts ta' jorganizzawhom dawn l-affarijiet. Idkom kollha scouts? Iva! Mela. U lesti biex insibu t-teżor? Iva! Nara min taħsbu li ħajirbaħ il-Girl Power? Zom. Spiega, nizlu jdejkom, min huma il-Girl Power? U min huma il-Medium? Għalfej Medium? Għax ma jispiegaw l-ek xumma għax medium. Mela, spiegaw li daqxej għax medium. Julian, għalix medium għax inti short u min iktar? All right. Mela, allora deċidejna li morru għal-medium. Fem dan? Ġifiri jek taqqat il-dilba bil-tawnek iġu medium. Eżatt, proset. Mela, tlaqna nibdew naqrawlkom. Ħanibda naqralkom biċċajjena, tlaqna. Amina kienet tifla ċkejkna li kienet tgħix ġorfanotrofju. U din kienet tilfet il-ġenituri tagħha għalhekk kienet tgħix ġorfanotrofju. Però l-bambin kif jgħidu joħodlok ħaġa u jagħtik oħra. Għaliex di Sander kienet brava fil-matematika. Tara. Insomma, inserta li Malta l-ewwel darba kien se jsir kamp. Imma mhux kamp kif tmorru intom tajjeb, kamp immirat għal dawk li huma tajbin ħafna fil-mezz, il-fenomeni tal-matematika. Intom tħobbuh il-mezz? Min taħsbu li hu l-iktar tajjeb fil-mezz? Tara. 5 out of 100. Isma' ħanajdilkom di, tħobbu jew le il-mezz dejjem tiġi bżonnu f'ħajtek, Ekku. U llum se taraw. U llum se taraw kemm propju tiġi bżonn il-mezz. Għax anke aħna se nagħmlu kaċċa għat-teżori li tħobbu ħafna intkom u x'imkien f'dal inħawi ħbejnielkom teżor. Ekku, biex issolvu din il-kaċċa għat-teżor tidu tsolvu ħafna problems. Ġieli tagħmlu problems l-iskola tal-mezz, tajjeb għax problems ora kemm trid. Mela. Issa għalhekk problem minnhom solvejni aħna. Għaliex? Għax samnihom f'żewġ gruppi biex inkunu żewġ bubbles separati, tajjeb? Tlaqna. Mela, tlaqna nibdew. Ejja. Mela Amina tirċievi ittra. Kienet hekk, ġo envelope hekk tajjeb, u f'din l-ittra kien hemm miktub hekk. Mela, eżis tuturi ta' Amina. Tuturi x'inhuma? Ikunu bħal min jieħu ssiebek. Kif forsi tafu l-iżvilupp tal-ħalit matematiċi hija fuq dimnet tal-prioritajiet tal-gvern fil-qasam tal-edukazzjoni. Bħala parti mill-programm kull sena l-gvern irid jikkommetti ruħu biex jażel numru żgħir ta' studenti Maltin b'ħiliet straordinarji fil-matematika. Qed jiġi organizzat dan il-kamp tal-matematika li se jilqa' lil dawn l-istudenti biex jieħdu semu bla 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 insomma li trat kompli. Kien hemm miktub bla bla bla. Le. All right. Imma waħda mill-istudenti kienet Amina. Issa. U din Amina telet għal dan il-kors ġo din id-dar misterjuża. San, id-dar hekk kienet. U biex tidħol f'din id-dar hemm bżonn li wieħed idaħħal kod magħmul minn 4 numri differenti u din se tkun l-ewwel biċċa xogħol li tridu ssolvu. Tridu ssibu dawn l-4 numri. Ekku, mela, issa ħantukom il-problem u intu ħassolvuha, tajjeb? Lesti? Iva! Għana ġenerakom. Lesti? Tajjeb, mela.
Mela, proset, sissa qed jirbħu tikka żgħira dak il-grupp ara tal-girl. Ejna tu ċabċipa, ejna tu ċabċipa. Tal-girl power. Illi rnexxielhom jaqtaw in-numru kien min se li x'kien in-numru. Bravi, 1919 li insertaw għal-istess data ta' 7 Ġunju ma nafx għandha x'taqsam. Sena, Ħankompli naqralkom. Tlaqna. Mela, il-qampina tinstema tibbażja x'imkien il-bot. Vera tħares leha u titbissimni. Wara ftit sekondi jiġi jiftaħ raġel twil u kemm xejn mawweċ. Kieku kien ittra tal-alfabet dar raġel kien ikun isu F italics. Issa, Miss Camilleri, san, Min Miss Camilleri? kienet il-persuna inkarigata minn din id-dar misterjuża fej kienet isir dan il-kamp tal-matematika. Ekku, mbagħad kien hemm ukoll Fredu li kien isu jagħmel kollox f'did dar, kien isu il-purtinar biex niftehmu il-kelma ta' żmienna, li ħalli l-lamina fil-kamra tagħha staqsija tażel li ma żodda kienet tippreferi biex torqof fiha u għamina kif jgħidu is-setiljat. Tajjeb. Issa li qegħdin hawnhekk għandi logħba oħra, din naqra kif jgħidu triki wkoll. Triki, wara. Ħatħabbathom ftit, mela. Qed nistidinkom illi tiktbu, issibu numru u tiktbu l-ikbar numru li kapaċi tiktbu bl-Ingliż, tajjeb, bl-Ingliż, imma meta tiktbu mhux bħala numru ma bħala ettri ma jridx ikun fih itri repetuti. Ħanarġa ngħidilkom. Mela tidu tiktbu l-ikbar numru possibbli bl-Ingliż illi fih ma jkunx hemm itri letters repetuti. Fehmna. Eżempju, tuni number. 1000. Mela, eneħdu l-1 ċeffef, tajjeb. 1 huwa tajjeb. Għaliex, għax kif tispellih il-kelma 1? O-N-E. M'hemmx repetuti. M'hemmx repetuti, imma l-1 huwa vera baxx, vera żgħir. Ħanajdu eżempju. Tuni number ieħor. 3. 20. Mela, kif tispelli 20? T-W-E-N-T. Mhux tajjeb għax hemm. Tajjeb għax hemm two letters l-istess. Mela, issa għandkom iċ-ċans, għandkom whiteboard, tistħantukom 5 minutes u sibunna l-iktar number kbir li taħsbu illi ma fiex letters repetuti. U naqra kbiri taħt il-100 imma. U t-tim tal-medium! Edin 1-1, tlaqna. Istorja tagħna tkompli għaliex Amina veru kienet eċitata li sa fl-aħħar se toqgħod titgħallem dwar il-matematika għax tant kien suġġett li kienet tħobb inti. Issa wkoll l-allima tawhom din il-mistoqsija li min kellu jsolvija kien se jingħata wkoll premju. Taf kemm kienu l-premju? Tafu kemm kien il-premju? Ta' $100,000, le, $1,000,000. $1,000,000. $1,000,000, Tex kemm nagħmel mezz bieħ. Issa mbagħad Amina rċivet ix-schedule bil-ħinijiet ta' kif kellha tkun imqasma l-ġurnata tagħha waqt li hi kienet fil-kamp. Tajjeb? Ekku. Issa apparti il-matematika imma Amina tawa wkoll tindif tal-kmamar u ħolxarek u ġib iż-żejt peress li tfal l-oħra kienu naqra kattivi magħha ma taqtawx minn belaħħa li qed ingħadda fit-toilet. Min taħsbu? Ekku, Amina. Issa, Amina sabita ftit diffiċli tagħmel il-ħbieb san. Però fil-kamra tagħha kellha waħda li kien jisimha Kate. Li għalkemm għall-ewwel ma setax tingrana bil-mod il-mod u mbagħad ta' fint kelma u ġib l-oħra u saru daqsxejn ħbieb. Imma sabita ftit diffiċli biex torqod ukoll. Pero xorta l-etajni għawraqdet issa moħkom hemm tajjeb. Isma' waftidi. Min jirbaħ di ikollu minute extra biex ifittex it-teżor. Tajjeb. Anzi, il-Lot Wasni Generation anka 2 minutes, straight into home. Mela, Kate kienet qed taqra ktieb oħxon sew. Amina kienet qed tipprova torqod ġo s-sodda tagħha. Issa, Kate dit tqalleb paġna kull minuta u nofs. Tajjeb, kemm jiġu seconds, minuta u nofs? Kemm? Najdunna. 90 seconds. Ġifieri page
kull 90 seconds, kull 90 sekonda. Issa, Amina raqdet wara sija u nofs. Tajjeb, wara 1 hour 30 minutes. Kem fija 1 hour minutes? U 1 hour and a half, sija u nofs? 90 minutes. Mela, issa, aħna ħanistaqsukom biex tajdunna kemm il-paġna rat Kate f'dik is-sija u nofs. Għandkom il-whiteboard u tistgħu tibdew taħdmu. Importanti żommu d-distanza. Mela, fil-verità, it-tnejn f'daqqa ġibtu l-answer, pero ħanara ħanismakom tajduli l-answer ma' 3, kollha f'daqqa. 1, 2, 3. ċabċipa. Mela, t-nejn għandhom 1 each allura ħadu l-ħabel u għandhom 2 minutes extra t-nejn. Għandukom 2 minutes extra, right? Imma jen naħseb tantu ma' bravi li f'sekonda ħajsolvu għal-problem. Tajjeb. Mela, ħankomplu lek l-istorja, tajjeb? Insertajna ħafna riħ, Is-sister favorita ta' Amina kienet Sister Clarissa li tista' tajt kienet li rabbieta. Ekku, Amina timmissja ħafna l-Sister Clarissa li sfortunatament dal-axħar ma tantx kienet qiegħda sew minħabba saħħitha miskina. Issa Amina kienet tieħu vera gost waqt il-lezzjoni tal-Prof Sferi li kienet qed titgħallem il-matematika. Waqt dan il-kamp tal-fenomeni tal-matematika, Prof Sferi tispjega li l-matematika qiegħda kullum kien tħares fejn tħares. Hekk tħares lejn xeda ta' naħal fija l-matematika, il-ġeometrija. Tħares li għoċċa fija u koll forma ta' ġaħġa oħra taf kif dak huwa kollu mezz. Anka l-arma tal-iskawt, Sara. Kollu. Ħarsu liha, tara kemm għandha ponot u hekk, eżatt, dik bil-matematika wkoll. Matematika u patterns kullum kien. Tajjeb, issa. Ġara li wara 3 ijiem fil-kamp, id-diriġenti ħolqulhom sfida, problema matematika li kienet tidher wisq għal-qalb Miss Camilleri u sħaba. Issa Amina u l-istudenti l-oħra daħlula bil-qawwi din il-problema li kienet kwistjoni ta' ġeometrija. Min jaqra l-ktieb u sawnek ħanif u mux ħanqaw najdulkom fuq dal-ktieb. Li għaxin kalla kunu tafu l-ending u mussew. Ħanarġa nurulkom. Min ħajaqra dan il-ktieb u nħajrukom biex taqraw dan il-ktieb u ħafna kod boħra xil-qari huwa waħda mill-aqwa affarijiet li tista' tagħmel biex titgħallem, ħajkun jaf kif tkompli l-istorja u t-teżor kif ħajkun qed jiġi misjub minn xi ħadd minnhom. Tajjeb. Ma aħna ma stajniex nieqfu saw mhux hekk. Żgur li aħna wednikol ħanamlu l-kaċċa t-teżor. Tajjeb, mela, grupp ħajġi miegħi, grupp ħajġi ma' Daniel, u aħna wkoll ħantukom l-aħħar problem xi tidu solvu, right, biex issibu it-teżor. L-ewwel u qabel kollox nixtiequ ngħidulkom thank you ħafna ħadtu gost. Mhux ħanoqgħod ngħidilhom mir-rebaħ u mintilef taf kemm kien hemm 9 seconds biss. 9 seconds biss. Ngħidulkom minn rebaħ. Olli, Olli, kollha rbaħtu għax ħadtu pjaċir. Isma',
Aħna najdu thank you kbira il-Birkirkara First Scout Group tajjeb. Thank you tal-li ġejtu, tal-li ħattu pjaċir u dejjem inħajrukom biex. Li ma partijek biex taqraw il-kodba. Għatu ċabċipa lilkom infuskom, bravi!